Sitt persuni oħra fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna biex it-total ta' nies Mfejqa tela għal 413. Minn dawn żewġ persuni kellhom bejn 10 snin u 19-il sena. Persuna oħra li fieqet kellha bejn 20 u 29 sena, oħra bejn 30 u 39 sena u żewġ persuni bejn 40 u 49 sena. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li fl-aħħar sigħat feġġew żewġ każijiet oħra ta' coronavirus minn fost 1022 test. Mindu feġġ l-ewwel każ f'pajjiżna kien hawn 486 persuna infettati bil-coronavirus f'pajjiżna u l-każijiet attivi bħalissa huma 68. Fost il-każijiet il-Ġodda hemm Maltija ta' 77 sena li ma kellix sintomi imma riżultat pożittiva minn testa rutina li sarilha qabel appuntament li kellha l-isptar. It-tieni każ huwa ta' Maltija ta' 24 sena li wkoll ma kellix sintomi imma ħadet lit-tifla tagħha għat-test u ġiet offruta biex tagħmel it-test hi wkoll. Hija ħarġet pożittiva filwaqt li binta ħarġet negattiva. Minkejja dan il-Professur Gauci fakret li t-tfal jistgħu jkunu sors ta' infezzjoni, allura jridu joqogħdu l-bogħod mill-anzjani. It-tfal mhumiex qed ikunu daqshekk affettwati daqs l-adulti. Infatti jekk tħares lejn in-numru ta' każijiet li kellna fit-tfal kien ta' 18 li propju huwa 3.7% mit-total ta' każijiet li kellna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.